Il-Malta Air Traffic Services li tipprovdi s-servizz ta' navigazzjoni għall-ajruplani li jkunu qed jitiru fl-ispazju tal-ajru ta' Malta rat il-valur tagħha jitla għal 35 miljun euro. Dan minn 2 miljun euro fl-2012. Żvela dan il-kap eżekuttiv tal-Mezz Kenneth Kirkhope f'intervista mal-aħħar ħarġa tal-Gazzetta Kulħadd. Fil-fatt jirriżulta li fl-2011 il-kumpanija kellha tissellef mingħand il-banek biex tiffinanzja d-dejn u t-telf li sar fil-passat u saħansitra sabiex jitħallsu l-ispejjeż kurrenti tal-kumpanija. Min kumpanija li kienet tagħmel it-telf illum għandna kumpanija li trendi, żvela Kirkhope fl-intervista. Fil-fatt, illum il-kumpanija mhux talli m'għadix tirċievi sussidju mingħand il-gvern iżda saħansitra qiegħda tagħti dividend annwali lill-gvern. Min piż fuq it-taxpayer illum il-kumpanija saret ass importanti tal-pajjiż. U dan fi żmien ta' sfida fejn kellha ssir ħidma bla qiegħda biex jiżdied it-traffiku li jgħaddi mill-ispazju territorjali ta' Malta u bekk dan jagħmel tajjeb għat-traffiku li ntilef minħabba l-inkwiet tal-Libja. Il-kumpanija qiegħda wkoll tisfrutta kull mezz possibbli biex tibbenefika minn fondi Ewropej u flimkien ma' Air Navigation Services Providers oħrajn daħlet għal numru ta' proġetti relatati mal-avjazzjoni li minnhom il-kumpanija daħlet miljuni ta' euro flimkien ma' esperjenza kbira li ħadu il-ħaddiema tagħha. Matul dawn l-aħħar 3 snin bi spiża ta' madwar 4 miljun euro, il-kumpanija inawgurat 2 radars oħra, l-Fawara u Ħalfari biex tissaħħaħ u tiżdied is-sorveljanza tat-territorju tal-ajru ta' pajjiżna. Fix-xhur li ġejjin se tiddaħħal sistema ġdida tal-immaniġġjar ta' traffiku tal-ajru li swit aktar minn 8 miljun euro sabiex tiffaċilita x-xogħol siwi li jagħmlu l-ħaddiema tal-kumpanija u tissaħħaħ is-sigurtà tal-passiġġieri li jgħaddu mit-territorju tal-ajru ta' pajjiżna. Biex hemm programm ta' investiment kapitali ta' aktar minn 28 miljun euro sas-sena 2019 qal il-kap eżekuttiv Kirkhope.